Wara aktar minn 4 xhur minn mindu Franza bagħtet l-armata tagħha fil-Mali biex timbotta ir-ribelli Iżlamisti lejn it-tramuntana tal-pajjiż, issa ser tagħmel l-ewwel pass biex tirtira l-bażi militari tagħha mill-Mali. Franza kienet bdiet tirtira ftit mill-4,000 soldat tagħha fil-Mali x-xahar li għadda u issa 80 trak Franċiż se jkunu qed jitilqu mill-bażi militari barra l-kapitali Bamako. It-truppi Franċiżi qed jagħtu aċċess lill-armata tal-Mali u forzi tal-ġnus Magħquda biex iżommu l-paċi fiż-żona. Huwa kkalkulat li l-ammont ta' soldati Franċiżi fil-Mali ser jonqos b'1000 sal-aħħar ta' din is-sena. Fil-Pakistan minn tal-inqas 16 tifel u tifla flimkien mal-għalliema tagħhom mietu f'nirien li ħakmu karozza tal-linja fi triqthom lejn l-iskola. Ix-xufier tal-linja salva flimkien ma' żewġ tfal li kienu bil-qiegħda fuq in-naħa ta' wara tal-karozza tal-linja. Il-pulizija kkonfermaw li tal-linja ħadet in-nar kawża ta' spark fil-magna b'konsegwenza li ċilindru tal-gass li kien fuq tal-linja sploda. It-tfal li mietu huma ta' bejn 4 u 10 snin u kienu biss ftit kilometri l-bogħod mill-iskola meta seħħ dan l-aċċident. Tfajla ta' 24 sena li taħdem fiż-żu ta' Cambria l-Ingilterra sfat attakkata u mbiċċra minn tigra ta' speċi rari. Sarah McLeay ittieħdet l-isptar fejn aktar tard mietet b'kawża tal-feriti li sofriet. Is-sit taż-żu David Gill qal li t-tfajla ma kellha l-ebda raġuni li tidħol fil-gaġġa li kemm fiha din it-tigra minkejja li kellha esperjenza li tieħu ħsieb dawn ispeċi ta' annimali. Żied jgħid li t-tigra issa tinsab imsakra fil-gaġġa tagħha u membri tal-pubbliku huma fl-ebda riskju jew periklu. Wara investigazzjoni tal-pulizija irriżulta li t-tfajla ma mxietx mal-proċeduri taż-żu. Dan l-aċċident seħħ waqt li ż-żu kien miftuħ għall-pubbliku.